Fl-2005, fis-60 anniversarju mit-tfieħ tal-bomba atomika fuq Hiroshima u Nagasaki, l-Aġenzija Nazzjonali tas-Sigurtà Amerikana pubblikat dokumenti klassifikat b'informazzjoni dwar dik li x'aktarx kienet l-ar konsegwenza li qatt seħħet fl-istorja minħabba żball fl-interpretazzjoni. Fl-Lulju tal-1945 il-pajjiżi alleati kienu ltaqgħu Potsdam. Ippreżentaw lil Ġappun dikjarazzjoni jeżiġu li l-Ġappun iċċedi. Id-dikjarazzjoni tal-alleati inqalbet għall-Ġappuniż u l-alleati b'ansjetà stennew reazzjoni tal-Prim Ministru Ġappuniż Kantaro Suzuki għall-ultimatum. Il-Prim Ministru qal li ma kienx ser jikkummenta. Uża iżda l-kelma Ġappuniża mokusatsu. Din għandha diversi interpretazzjonijiet b'waħda mit-tifsiriet tkun silenzju. L-Aġenziji tal-Midja, interpreti u tradutturi madankollu għażlu tifsir ora bil-konnotazzjoni tal-kelma magħżula tibgħat messaġġ lill-alleati li l-Prim Ministru Ġappuniż kien ser jinjora d-dikjarazzjoni. Filwaqt li ħadd ma jaf eżatt jekk l-interpretazzjoni kienet taħti għad-destin kiefer ta' Hiroshima u Nagasaki, il-koordinatur tal-kors tal-interpretazzjoni fl-Università ta' Malta Dr. Amy Coleman fissret għaliex ix-xogħol tal-interpretazzjoni u tradutturi huwa kruċjali, partikolarment f'dawn il-mumenti delikati meta tkun qiegħda tiżviluppa l-istorja. Because yes, you are part of history. You are there in the midst of all the important discussions. You're helping to shape history, and you're allowing people to speak their language in doing so, which is very important. Malta u madwar 440 gradwat li tħarġu mill-Università ta' Malta fl-interpretazzjoni. Fi kliem Dr. Coleman, il-korsi u t-titriq għal opportunitajiet mingħajr qies għal ħidma fi ħdan istituzzjonijiet Ewropej, konferenzi u f'avvenimenti privati li jirrikjedu ħiliet ta' komunikazzjoni bejn il-lingwi. Fisret kif il-waqt traduzzjoni hija bbażata fuq dokumenti bil-miktub, l-interpretazzjoni sseħħ dak il-ħin u tiffoka fuq ħiliet verbali, tant li tista' ssir biss għal perjodu massimu ta' 20 minuta. 20 minutes at a time. That is when the cognitive overload sets in. So you interpret for 20 minutes, then your colleague takes over, but while your colleague is working, you are still helping them out, writing down numbers, writing down names. TVM News taqsa dwar il-futur tal-interpretazzjoni fil-kuntest tal-intelligenza artifiċjali u jekk l-għoddej jisser tuħu post interpreti u tradutturi umani. Għalet li mhux il-każ, almenu fl-immedjat, partikolarment fil-lingwa Maltija, fejn hemm limitazzjonijiet teknoloġiċi. Humans cannot be replaced as yet, especially for languages like Maltese, aid more than anything. So there are already tools that help interpreters by displaying numbers and names on screen, so to lower the cognitive overload. Il-kors tal-interpretazzjoni li jsir fl-Università ta' Malta mill-2003 huwa wkoll fil-lista tal-korsijiet prospettivi li l-istudenti jistgħu jitħarġu fih f'diversi livelli ta' speċjalizzazzjoni minn Ottubru.